4 ijiem wara l-qtil ta' Angelo Manjon ta' 58 sena minħal qormi bi 3 tieri tarma tan-nar, il-pulizija qalet li mill-investigazzjonijiet li saru sa issa kollox qed jindika li l-mira f'dan id-delitt kien it-tapizzar Raymond Grima. Grima ta' 61 sena mill-Iklin kienet jaħdem fil-garaxx tiegħu fi Triq l-Imdina f'Ħattart meta ndarab gravi bi 3 tieri tarma tan-nar f'Żaqqu. One News jinsab informat li Grima għadu l-isptar Mater Dei f'qada kritika fit-taqsima tal-kura intensiva ma' assess mill-pulizija. Fid-delitt, Angelo Manjon, magħruf bħala Lino, inqatel fuq il-post wara li mar biex jiksistit sal-mutur tal-injam li kienet jaħdem fuqu. Fl-arsijat, l-investigaturi jidher li irnexxilhom iħollu xi ftit mill-kobba mħabbla dwar dan id-delitt. Mill-istħarriġ li sar sa issa l-pulizija indikat li Manjon, dilettant tal-festi u tan-nar, safa fil-mira tal-aggressur għax kien fil-post il-ħażin fil-ħin il-ħażin. Il-pulizija żidet tgħid li qed tkompli tanalizza bir-reqqa kull informazzjoni li qed taslilha mill-pubbliku. Intant, rapporti fil-medja qalu li l-pulizija qed iżżomm raġel li hu mifhum li tqabbad biex joqtol il-Grima. Ingħad li suspettat bid-delitt iddaħħal l-isptar waqt li kienet jiġi interrogat mill-uffiċjali investigattivi. Żied jingħad li l-pulizija resqet qrib biex tistabilixxi il-motiv wara l-attakk fuq Grima u qed taħdem fuq it-teżi li xi ħadd trid iħallas il-kontijiet li kellu ma' Grima billi qabbad lil qattil biex joqtlu. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu li għall-ewwel il-pulizija kienet konfuża dwar dan il-qtil peress li ħadd miż-żewġ vittmi ma xellef difrehom mal-ġustizzja. Intant, fis-sqarrija l-pulizija żedet tgħid li bħalma sar dejjem f'investigazzjonijiet ta' din ix-xorti, il-pulizija qed tkompli tintensifika l-isforzi fl-investigazzjonijiet tagħha u minħabba s-sensittività tal-każ hu prematur li tiżvela informazzjoni oħra. Għal oħra l-pulizija appellat biex kull min għandu x'informazzjoni dwar dan il-każ jagħmel kuntatt magħha anki b'mod anonimu permezz tan-numri 119 jew inkella 21 22 40 01.